Fl-ewwel xhur tas-sena d-dieħla se jinfetaħ call center fil-Furjana biex ikun hemm numru tat-telefon wieħed li jaqdi l-bżonnijiet taċ-ċentri tas-saħħa kollha f'Malta u Għawdex. L-informazzjoni dwar dan is-servizz ġdid ġiet żvelata mill-Gazzetta Kulħadd li tispjega li r-raġuni wara din l-inizjattiva hi biex din il-linja tilqa' l-ammont kbir ta' telefonati brabta ma' servizzi offruti mid-Dipartiment tas-Saħħa Primarja li laħqu l-1000 telefonata kuljum. L-istruttura ta' dan il-call center se tejjeb il-mod kif wieħed jinqeda biex jagħmel appuntament għal wieħed mis-servizzi offruti fi kwalunkwe ċentru tas-saħħa. Dan se jkun miftuħ mit-2 sal-ħadd bejn is-7 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar u kull min iċempel wara dawn il-ħinijiet se jkun imqabbad maċ-ċentru tas-saħħa li l-pazjent ikun jixtieq. F'kummenti mal-kulħadd, il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn saħaq kif il-problema ta' stennija iddejjaq ħafna nies u huwa proprju għalhekk li dan il-qasam ma jfissirx biss żieda fil-kliniċi speċjalizzati iżda wkoll servizzi li jkunu aktar aċċessibbli. Dan iċ-ċentru ta' telefonija se jservi wkoll bħala pjattaforma għal tarif dwar is-servizzi offruti fil-qasam tas-saħħa dan hekk kif skont il-Ministru għataw nies li għadhom imorru l-emerġenza tal-Isptar Mater Dei għal X-ray meta llum iċ-ċentri tas-saħħa għandhom X-ray diġitali fejn ir-riżultat jingħata lill-pazjent dak il-ħin stess.